Kapitlu 17. F'dawk il-jiem, fil-91 sena tal-ħajja ta' Abram, ulied Kittiem għamlu gwerra ma' ulied Tubal. Għax meta Jahwe kien xerret lill-ulied tal-bnedmin fuq il-wiċċ l-art, ulied Kittiem marru u stabbilixxew ruhom fil-pjanura ta' Kanopja u hemm bnew għalihom infushom bliet u għamru ma' ġenb ixmara Tibrew. Ulied Tubal għamlu fit-Tuskana u fil-frontieri tagħhom waslu sa xmara Tibrew. Ulied Tubal bnew belt fit-Tuskana u semmewha Sabina għal-isem ta' Sabina bin Tubal missierhom u għamru hemm sal-lum. U f'dak iż-żmien l-ulied Kittiem għamlu gwerra ma' ulied Tubal u ulied Tubal tħarbtu quddiem ulied Kittiem u waqgħu 370 raġel minn ulied Tubal minn idejn ulied Kittiem. U f'dak iż-żmien ulied Tubal ħalfu lill-ulied Kittiem billi qalu: Intom ma titħaltux fostna permezz ta' żwiġijiet u l-ebda raġel mu ħajati lil bintu lil xi ħadd minn ulied Kittiem. Għax il-bniet ta' Tubal kienu sbieħ ħafna f'dawk il-jiem. U fl-art kollha l-ebda nisa ma kien hemm daqshekk sbieħ daqs il-bniet ta' Tubal. U dawk kollha li kienu jsibu l-għaxqa tagħhom fil-ġmiel tan-nisa marru għand il-bniet ta' Tubal u ħadu minnhom biex ikunu marthom. U ulied il-bnedmin, slaten u prinċpijiet li kienu jsibu ħafna l-għaxqa tagħhom fil-ġmiel tan-nisa f'dawk il-jiem ħadu b'marthom mill-bniet ta' Tubal. U wara li għaddew 3 snin minn meta ulied Tubal kienu ħalfu lill-ulied Kittiem li ma jagħtuhomx lill-bniet tagħhom marthom, madwar 20 raġel minn ulied Kittiem marru biex jieħdu xi wħud mill-bniet ta' Tubal, imma ma sabux. Għax ulied Tubal żammew il-ħalfa tagħhom li ma jitħaltux magħhom permezz ta' żwiġijiet u ma ridux jiksru il-ħalf tagħhom. U fil-jiem tal-ħsad ulied Tubal marru fl-għalieqi tagħhom biex iġibu l-ħsad tagħhom. Meta l-irġiel żgħażagħ ta' Kittiem inġabru u marru l-belt ta' Sabina. U kull wieħed minnhom ħa mara żagħżugħa mill-bniet ta' Tubal u huma marru lura fl-ibliet tagħhom. Ulied Tubal semgħu b'dan u marru biex jagħmlu gwerra magħhom u ma setgħux jelbuhom għax il-muntanji kienu tas-sewwolin ħafna lihom u meta raw li ma setgħux jelbuhom daru lura lejn arthom. U wara li qalbet is-sena ulied Tubal marru u krew madwar 10,000 raġel minn dawk l-bliet li kienu qribhom u marru biex jagħmlu gwerra ma' ulied Kittiem. U ulied Tubal marru biex jagħmlu gwerra ma' ulied Kittiem biex jeqirdu lil arthom u jġibulhom l-għawġ. U f'din it-taqtija ulied Tubal qelbu li ulied Kittiem. U meta ulied Kittiem raw fliema għawġ kienu, tellaw it-tfal li huma kellhom mal-bniet ta' Tubal fuq is-sur li kienu bnew biex ikunu quddiem għajnejn ulied Tubal. Ulied Tubal qalulhom: Ġejtu tagħmlu gwerra ma' uliedkom subin u bniet u minn dak iż-żmien s'issa għadna ma ġejniex meqjusa laħamkom u għadamkom? U meta ulied Tubal semgħu dawn, wafqu milli jitqabdu ma' ulied Kittiem u telqu. U marru lura fil-bliet tagħhom. U f'dak iż-żmien ulied Kittiem ingħaqdu u bnew 2 tibliet ma' ġenb il-baħar u semmew waħda Purtu u l-oħra Ariża. U Abram bin Teraħ hemm kellu 99 sena. U f'dak iż-żmien dellu Jahwe u qallu: Jien nagħmel patt bejni u bejnek u nkattar fuq l-inkattar in-nisel tiegħek. U dan hu l-patt li jien nagħmel bejni u bejnek, li kull tifel tagħkom jinħaten int u n-nisel tiegħek warajk. Ta' 8 ijiem ikun maħtun u dan il-patt ikun fil-laħam ta' ġisimhom patt għal dejjem. U issa hekk ismek ma jkunx jissejjaħ aktar Abram, imma Abraham, u martek ma tissejjaħx aktar Saraj, imma Sara. U jien imbarikkom it-tnejn li intom,
u nkattar fuq li nkattar in-nisel tagħkom warajkom li tkunu ġens kbir u slaten joħorġu minnkom. Tmiem il-kapitlu.